Ma nstabet l-ebda bażi biex issir investigazzjoni fost oħrajn fuq tqassim tal-arinċ fid-djar tal-anzjani mid-deputat Laburista Rosjen Kutajjar. Dan intqal f'rapport tal-Kummissarju għall-Standards fil-ħajja pubblika George Hisler wara talba minn Arnold Kassola. Dr. Hisler ma sabx lanqas bażi biex tinvestiga fuq każijiet ta' tqassim ta' ikel ieħor u maskri mill-Ministru Silvio Xkembri, is-Segretarju Parlamentari Elix Muscat u d-Deputat Laburista Silvio Parnis. Il-Kummissarju għall-Standards qal li l-aġir li tressa il-ment fuqu ma jiksirx il-kodiċi tal-etika fil-ħajja pubblika. Il-ġimgħa l-oħra saħansitra hu d-Deputat Nazzjonalista Karol Aquilina, Robert Aquilina, ressaq denunzja quddiem il-Pulizija fil-konfront tad-Deputat Laburista Rosjen Kutajjar għaliex fi żjara lill-anzjani hija ħadetilhom ftit l-arinċ. Robert Aquilina li huwa l-President tal-Għaqda Repubblika kien qal li l-anzjani qed jinxtraw bil-arinċ. Fl-ittra mibgħuta minnu lill-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gaffa, Aquilina li kien imqabbad ma' djul ħuħ meta tressaq il-qorti mhix li bsewqan perikolus u li m'bdiex ordnijiet tal-Pulizija talab li l-Pulizija tieħu passi kontra Rosjen Kutajjar għaliex skontu kisret il-liġi bil-boros bil-arinċ li qasmet. B'reazzjoni għal dan, Rosjen Kutajjar kienet saħqet li għall-kuntrarju ta' dak li qed tgħid l-Għaqda Repubblika dik li appoġġjat lil Bernard Grech biex sar kap tal-Partit Nazzjonalista. It-qassim tal-arinċ lill-anzjani kien biss ġest li kien apprezzat mir-residenti, iżda li issa qed jintuża f'kampanja sistematika ta' assassinju tal-karattru.